Il-band li Footline li kien ilu snin jokrob għal investiment ġdid ingħata bixra ġdida wara proġett li sar mill-Kunsill Lokali ta' Witilajn u l-Gvern permezz ta' fond għat-titjib urban tal-Awtorità għall-Ippjanar. Ix-xogħol sewa madwar 160,000 euro. Il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg u s-Segretarju Parlamentari Chris Saġus żaru l-lan tax-xogħol u setgħu jsegwu l-aħħar xogħlijiet qabel inawgurazzjoni fit-tmiem il-ġimgħa. Is-Sindku ta' Witilajn Mario Kalleja għalma One News li l-band li għandhom bosta funzjonijiet fosthom biex jiġġieled il-problema tal-ħxuna fost il-Maltin. Jekk wieħed jara n-naħa ta' fuq, hija biex wieħed jiġġieled l-obeżità, hija outdoor gym ieħor bħalma wieħed San Tumas u anki fil-part tal-familja. Għandna żewġ equipments tajbin immens, għandna waħda warajja u għandna parti minn li huma għal persuni bżonni speċjali li persuna bwieġerhom il-ġurnata tista' tiġi hawnhekk liberament u tista' titbanda l-ukoll. Is-Sur Kalleja żied jgħid li l-band li se jissemma għal mibki Alfred De Bono attivist kulturali ħadem bla wafqien fil-komunità ta' Witilajn għal bosta snin. Sa nsemmu it-tema għamilni ġnien Alfred De Bono missier il-kultura skalina. Meta jiena komunikajt mal-familja tiegħu ħadu gost ħafna. Dan huwa sort ta' apprezzament il dan ir-raġel miżdan teħxejn li nirringrazzjah tax-xogħol kollu li jagħmel. Il-Ministru Borg qal li dan l-investimenti jagħmel parti minn qatt ta' proġetti oħra f'valur ta' 2,500,000 euro f'bosta lokalitajiet f'pajjiżna. Żied jingħad li wara li l-Gvern ħafidejh ir-responsabbiltà tat-toroq, il-Kunsilli madwar Malta se jużaw dawn il-fondi biex jagħmlu iktar proġetti għal benefiċċju tar residenti.